Il-Ministru fl-Uffiċċju ta' Robert Abela, Carmelo Abela, komplej attakka l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler dan wara li l-Kummissarju sabu ħati ta' ksur ta' etika u użu abbużiv ta' eluf ta' euro minn fondi pubbliċi. Imma llum forsi raddaw bħal San Pawl fit-triq ta' Damasku u xek. Waqt il-programm Extra fuq TVM, Carmelo Abela ma weġibx għad-domandi li sarulu dwar dak li sab il-Kummissarju għall-Standards kif sar magħruf li l-Ministru f'Kastilja aġixxa bi ksur ta' etika meta tajjar 7,000 euro biex jipromovi lilu nnifsu. F'ħin minnhom Carmelo Abela tant spiċċa daru mal-ħajt li għażel li attakka lill-eks Prim Ministru ta' pajjiżna Edi Fenekadami bil-Partit Laburista ikompli niżel l-isfel fil-kampanja negattiva li qed jaddotta kemm ilu Robert Abela mexxej tal-Partit Laburista. Kienet joqgħod jippubblika pajjiżna f'kull dar. Din l-attitudni tkompli ma' serje ta' attakki fuq il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika fejn anke l-web tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Battingfield għażel li attakka lil George Hisler. Hisler tal-Standards jidher zbilanċjat u jidher zbilanċjat għall-aħħar u dan l-istorbju kollu fuq ir-reklamar tal-Gvern u l-Ministeri. Daw xi standards huma. Sissa Carmelo Abela għadu maraċ lura il-flus li nefaq fil-kampanja ta' reklamar illi jagħmel minn fondi pubbliċi.